Bil-miżuri fiskali u l-ispiża infrastrutturali proposti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, pajjiżna jista' iżid ir-rata ta' tkabbir ekonomiku bejn 2 u 2.5% iktar kull sena. Dan skont il-projezzjonijiet finanzjarji li preżentaw il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Edward Cicluna f'konferenza tal-aħbarijiet sbieħ ir-raba' jum tal-kampanja elettorali. L-istatistiċi juru kif meta taqgħad dan mar-rata ta' tkabbir li pajjiżna bir-ritmu preżenti se jikseb bla ebda stimolu addizzjonali huwa mistenni illi fis-snin illi ġejjin pajjiżna igawdi minn rata ta' tkabbir reali li laħaq bejn is-6 u 6.5%. Bil-programm li għandna aħna nistgħu dik ir-rata diġà tajba 4% inżiduha l 6.5%. Li dak taf xi jfisser? Ifisser aktar jobs, aktar ġid, aktar prosperità li naffordjaw nżidu s-servizzi soċjali, naffordjaw nagħmlu affarijiet bħalma qegħdin nipproponu fosthom illi nagħtu l-holidays lura lil ħaddiema, affarijiet bħalli nagħtu dan it-tax refund, il-bonus lil ħaddiema kollha u lis-self-employed kollha u lis-sidin kollha tan-negozji. L-istatistigaturi u tikkonferma wkoll li s-surplus fiskali mistenni jibqa' sostnut. Il-Ministru Cicluna fisser kif fis-snin li ġejjin id-dejn ta' pajjiżna wkoll se jkompli jonqos. Iżda, jekk il-poplu jagħżel illi jivvota għal programm elettorali tal-Partit Laburista, ir-rat ta' tnaqqis se jkun ferm iktar drastiku għaliex l-ekonomija tkun stimolata aktar. Is-60% hija l-benchmark tal-Unjoni Ewropea illi inti taħta tista' tieħu nifs. Għandek dak l-ispazju ta' manuvrabilità fiskali. Il-pis fuq it-taxpayer huwa inqas li marx jitbaxxa. U għalhekk jiġifieri il-gvern ikun jista' mbagħad l-idea tiegħu u l-ħolm tiegħu u l-ħolm tal-familji tagħna jistgħu jsiru realtà. Qasam li pajjiżna mistenni jkompli jistinka fih u l-partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Tant il-Prim Ministru stqar li d-deċiżjoni li l-proposta ta' tnaqqis fl-income tax jibbenefikaw minna l-individwi ta' koppja separatament ittieħdet propju għal dan il-għan. Jekk mara u raġel joħorġu jaħdmu tnejn u tnejn jaqlaw 17,000 euro u għandhom żewġ titfal qegħdin fil-komputazzjoni ġenitur dawn il-persuni, illum jħallsu b'wieħed u ieħor 2,150 euro taxxa. Bit-tax refund li ħantuhom ħajfrankaw 25% tat-tax bill tagħhom. Mhux ċajt. Jiġifieri pratikament għandhom kwart tat-taxxa li ħajirċevuha lura. U għaliex it-tnejn qegħdin jaħdmu. Muscat u Cicluna sostnew kif dan l-eżerċizzju serju ta' studju u evidenza ta' kif il-proposti tal-Partit Laburista huma ambizzjużi imma fattibbli. Dak illi ippreżentajna llum huwa sinjal ċar illi il-proposti illi ħankunu qegħdin nippreżentaw lill-poplu matul din il-kampanja elettorali huma proposti realistiċi, costed, jistgħu jitwettqu u fuq kollox il-pajjiż jaffordjhom jekk ikun hemm tmexxija ekonomika kompetenti u soda. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li bit-track record tal-Gvern il-poplu għandu il-fiduċja li l-Partit Laburista ma jipproponix gimmicks imma jipproponi politika ta' stabilità fejn il-poplu ma jgawdix biss fil-budget ta' qabel l-elezzjoni imma b'mod kostanti tul il-leġislatura kollha.